qed ngħidu isma din hija mhix xi ħaġa li qed issiba f'ħanut jew qed issiba fis-suq jew inkella hija xi ħaġa maħduma apposta l-avveniment partikolari, maħduma b'mod partikolari, b'attenzjoni kbira u attenzjoni għall-mod ta' kif tiġi preżentata. U għalhekk tagħmilha bħala proġett, bħala prodott li inti tixtieq li jkollok għandek bħala rikordju ta' dan l-avveniment. Hekk jiddeskrivi l-valur tal-iskultura biex tfakkar l-40 anniversarju mill-Helsin l-artist Pierre Portelli. L-ewwel skultura li minnha se jsiru biss 250 kollha nnumerati waslet Malta fl-aħħar jiem. Sodisfatt bil-mod kif żviluppa x-xogħol maħdum fil-Ġermanja għawdex, l-artist Portelli fakkar fil-ħsieb warajha. Primarjament meta nħares lejn ix-xogħol it-trasparenza f'kuntest tal-ħidma. Naħseb bħala xogħol bħala blokk li hija trasparenti konċettwalment tfisser ħafna. Il-punt ieħor importanti huwa dak li aħna tinsejħulu il-labra raġġ. Tinsejħilha labra raġġ għax għalija kontestwalment tfisser ir-raġġ ta' dawl li nista' napplikah għal maż-żmien tal-avveniment ta' jum il-Helsin tal-31 ta' Marzu. Il-ħsieb kollu kien imnebbaħ minn vers li nkiteb biex ifakkar dak il-lejl speċjali tal-31 ta' Marzu 1979. Imma wkoll bħala bażi wkoll tal-kunċett li kienet bażi importanti fil-mod ta' kif jiena qed nesplora l-idea kien il-linja mill-poeżija innu ta' Carmenu Vassallo li kien inkiteb apposta għal dan l-avveniment li huwa ifraħ jum ġdid Malta seba' ħalik. U għalija kienet il-punt ta' tluq. Illum bl-ewwel persuni diġà ordnaw din it-tifkira u oħrajn baqalhom l-aħħar ftit ċans li jżuru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u jagħmlu dan, Portelli jiddeskrivi hekk din l-arti. Jiena meta nħares lejn din il-biċċa xogħol, ma narax biss arti kontemporanja, ma nfittex fiha ħsieb li jista' li tista' ttieħ ħsieb kważi li trid meta aktar u aktar meta napplikah. Ma għalfejn ikkreajna dan il-proġett partikolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.